meta tkellimna mal-pubbliku mal-stakeholders, għalunna illi bħala by and large hemm qbil lill-kunsilli lokali kollhom perjodu ta' 5 snin. Din narawha xi ħaġa pożittiva għax il-kunsilli jistgħu jippjanaw iktar, jistgħu japplikaw għall-fondi, japplikaw għall-permessi u jaraw il-frott tal-applikazzjonijiet tagħhom. Kien hemm qbil ukoll illi minn by and large l-elezzjoni tisiru ma avvenimenti importanti oħrajn, ngħidu aħna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għax tattira aktar nies li joħorġu jivvotaw. Kien hemm ftit li ma qablux ma din imma kien hemm by and large qbil ma dik. Allura donnu hemm qbil lejn fejn iridu mmorru. Id-diffikultà kienet jew inkella d-dialogu kien kif ħanaslu għaliha. Il-proċess ta' in between. Kenna proċess ta' konsultazzjoni tajjeb ħafna. U rrid nirringrazzja l-oppożizzjoni wkoll flimkien mal-persuni kollha li involvew ruħhom fil-proċess ta' konsultazzjoni li naħseb li kien proċess li serva l-funzjoni tiegħu. Kif qed inti tajjeb fis-27 ta' Settembru għala l-proċess ta' konsultazzjoni mistedin fl-istadju fejn nevalwaw il-feedback kollu li daħal u l-mod ta' kif issuġġerew il-stakeholders u l-persuni biex nimxu l-qoddim. Naturalment, wara li għaddi dak il-proċess, ħajkun wieħed qasir, ħajkun wieħed tempestiv, inkunu nistgħu bħala gvern nieħdu d-deċiżjoni tagħna li nħabruha lill-poplu kollu. Jekk naraw illi l-elezzjonijiet lokali u xekk illi għandhom isiru f'Marzu li ġej, għaliex aħna qedna ftaħna proċess ta' konsultazzjoni kieku dan ma nfetaħx, l-elezzjonijiet ħajsiru f'Marzu li ġej. Allura it's only fair għall-kunsilliera li jixtiequ jikkontestaw għal dawk l-elezzjonijiet illi d-deċiżjoni tittieħed malajr kemm jista' jkun u fil-fatt fi żmien li ġej se nkunu qed inħabru din id-deċiżjoni.